Kollox jinsab lest sabiex il-fosos tal-Furjana jerġgħu jinbidlu f'palk mużikali internazzjonali e kif il-BBC Concert Orchestra tirritorna Malta s-7 edizzjoni tagħha. Dak li beda bħala kollaborazzjoni fl-2019 illum sar wieħed mill-akbar avvenimenti tas-sajf illi kull sena jiġbed eluf ta' spettaturi u jkompli jpoġġi lil Malta fuq il-mappa tal-avvenimenti mużikali internazzjonali. Il-kap eżekuttiv ta' Gaton Media li huwa responsabbli mill-kollaborazzjoni bejn il-BBC u l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu għalli jisħubija kompli tissaħħaħ tul dawn l-aħħar snin. It's become a firm date in the diary for the BBC, and really, such a strong partnership that's been working so well has just seen the growth of the event, and this year is going to be the biggest so far. Il-kunċert se jkun ippreżentat mill-personalità rinomata tat-Televiżjoni Brittanika Ryan Clark u se jilaqqa fuq il-palk aktar minn 70 mużiċist ta' livell internazzjonali tal-BBC Concert Orchestra flimkien mawħud mill-aqwa kantanti kif ukoll il-kantant lokali Kevin Paul Kallija. They can expect a lot of fun because these are two of the biggest bands that the world has ever seen, and I think we've put a great program together. You get all your favourites from ABBA and the Bee Gees, and it's a party. Il-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Charles Manjon għal il-kollaborazzjoni mal-BBC tixet il-fiduċja li hemm f'Malta bħala destinazzjoni li kapaċi tospita b'suċċess produzzjonijiet ta' livell internazzjonali tal-ugħla kwalità. Il-partnership li għandna mal-BBC huwa parti mill-istrateġija wkoll aħna biex nkomplu niżviluppaw it-turiżmu mill-aspetti kollha tiegħu u anke nfittxu nollu kwalità għax nagħmlu events ta' kwalità. U l-BBC partnership u l-event li ħajkonna dan il-weekend hija event memorabbli għal daw kollha li jkunu qegħdin preżenti, imma l-importanza tagħha li tattira ħafna turisti hawn min jiġi speċifikament f'dan iż-żmien għal din l-event u ukoll ħafna Maltin li jipparteċipaw. Il-Ministru għat-Turiżmu Etienne Bela għalli dan il-kunċert mhux biss joffri esperjenza unika lil pubbliku Malti u lill-viżitaturi, iżda jkompli jiġġenera attività ekonomika u jsaħħaħ il-profil ta' Malta fix-xena internazzjonali tal-avvenimenti. Tim jgħid li għal dan l-avveniment se jkun hemm servizzi speċjali tal-karozzi tal-linja kif ukoll servizz speċjali tal-Fast Ferry li se jibqa' jopera sa wara li jintemm il-kunċert.